qatt ma kellna kollas daqshekk kbir, kien drammatiku, hemm bżonn ta' pjan fit-tul li jkun sostenibbli. Kienet din l-istqarrija b'saħħitha li għamel il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA meta ppreżenta l-proposti għal budget li ġej lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu saħaq fuq l-importanza tas-sostenibilità fejn spjega kif hemm bżonn pjanijiet short term, medium u long term. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem tal is-settur ta' turiżmu fejn sqar li jridu nafsu fuq il-kwalità li jista' joffri pajjiżna, dan meta sfortunatament bħalissa isem pajjiżna jinsab fl-attenzjoni internazzjonali għal raġunijiet ħżiena fosthom wara l-grey listing tal-FATF. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll il-pajjiż ma jistax jibqa' jbiddel b'mod radikali l-pjanijiet tiegħu minn lejl għal nar kif qed jiġri fl-aħħar snin u hemm bżonn li ma nibqgħux inħallu l-estetika u l-ambjent ta' pajjiżna jitkissru bil-mod kif qed jitkissru. Min-naħa tiegħu Tony Zara spjega li l-proposti tal-MHRA għat-turiżmu huma mibnija fuq 3 pilastri: People, Planet, Prosperity. Il-poplu, il-pjaneta u l-prosperità. Il-President tal-MHRA spjega li fejn jidħol turiżmu pajjiżna jrid iħares lil mill-5 snin li ġejjin, eżatt kif qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista għas-settur tat-turiżmu. Ta' meta fil-bidu tas-sena il-Partit Nazzjonalista ppreżenta aktar minn 100 proposta għal dan is-settur bl-isem ta' 2+8, pjan li ħares lejn l-irkupru mid-daqqa tal-pandemija fis-sentejn li ġejjin u pjan li ħares b'mod sostenibbli u fit-tul lejn 8 snin ta' wara. Għal din il-laqgħa, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputati Mario De Marco u Claudio Grech u l-kandidat Joe Giglio.